Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm xi wħud li bdew jgħidu fuq kemm it-tempju kien imsejjen b'ġebel sabiħ u għotjiet. Iżda Ġesu qalilhom, kull ma qegħdin taraw qatt jiġi żmien li ma tibqax ġebla fuq oħra minnu li ma jiġġarrafx. Huma staqsewha qalulu, Mallem, issa dan meta tiġri? U se jkun is-sinjal li dawn il-ħwejjeġ ikunu waslu biex iseħħ? Qalilhom, araw li ma titqarqux, għax qatt jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jiena hu u iż-żmien wasal. Tmorrux warahom meta tisimgħu min jitkellem fuq il-gwerer u t-taqlib fil-pajjiżi. Tinħasdux għax jeħtieġ l-ewwel jiġri dan. Iżda tmiem ma jasalx minnu fih. Imbagħad qalilhom qatt ġens kontra ġens u saltna kontra saltna, l-art iżeżżes bil-kbir. F'ħafna bnadi kien hemm il-ġuħ u l-mart li jittieħed u fis-sema jidhru l-ħwejjeġ tal-biża' u s-sinjali tal-għaġeb. Imma qabel dan kollu jixħtu jdejhom fuqkom u jippersegwitawkom. Jagħtukom f'idejn il-mexxejja tas-sinagogi u jitfawkom il-ħabs. Jaħdukom qudiem is-slatin u l-gvernaturi minħabba f'ismi. Dan ikun jiswilkom biex tistgħu tagħtu xhieda. U żommu sewwa f'moħħkom, toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruħkom għax jien nagħtikom kliem werf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jaqaflu jew merieħ. U jitradukom saħansitra l-ġenituri tagħkom, uħudkom u qrabatkom u ħbiebkom, u lil xi wħud minnkom joqtluhom u kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Imma xara waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar, issalvaw ħajjitkom. Dan l-Evanġelu eżistijaj forsi uħut beżaħħom għax jisimgħu dawn terremoti u affarijiet bħal dawn, imma jew nippruvaw nifhmuh eżattament fil-qalba tiegħu. L-ewwel ħaġa Knisja qed tippreżentawlna f'dan il-mument meta resqin lejn it-tmiem tas-sena liturġika. Għaliex? Għaliex il-sena tal-Knisja hija orjentata tfakkarna lejn il-miġja ta' Ġesu. Aħna nagħlqu s-sena liturġika tfakkarna fi Kristu Re, is-Sultan tal-ħolqien kollu illi se jiġi, allura tfakkarna fit-tieni miġja tiegħu, u anka nerġu nibdew is-sena liturġika biż-żmien tal-miliet li jfakkarna fil-miġja ta' Ġesu. Għax aħna fi żmien tal-miliet x'nagħmlu inħarsu lejn l-ewwel miġja ta' Ġesu biex nippreparaw ruħna għat-tieni miġja tiegħu. Mela, il-miliet u l-parusija biex ngħidu hekk huma il-faċċata tal-istess munita l-parusija hija t-tieni miġja ta' Kristu. Issa huwa f'dan il-kuntest illi anka rridu nifhmu ftit daqsxejn dan l-Evanġelju. Dan l-Evanġelju illi sejjer jitratta jitlaq mill-miżbuħija ta' dak it-tempju, etc. Ġesu jgħidulhom isma' dan kollu se jispiċċa kif il-fatt ġara fis-sena 70 wara Kristu. L-attakk mir-Rumani ġewwa Ġerusalemm. Imma Ġesu imbagħad jieħu dan id-diskors fuq livell partikolari li jisma' u meta jgħidulu meta ħajasal dan il-mument meta dan it-tempju sejjer jaqa' etc. kif qed tħabbar int. U Ġesu jkellimhom mill-mument meta u għandu jerġa' jiġi biex verament issib il-milja kollha tiegħu u li hu it-tempju vera li mbagħad m'hemmx għalfejn adoraw aktar l-Alla fit-tempju ma propju fil-mulej f'Ġerusalemm tas-sema. Il-punt imma li Ġesu jenfasizza huwa se jiġri sakemm Ġesu jerġa' jiġi. U hawnhekk eżisti għandna diversi affarijiet li ma nistgħux insemmuhom kollha. Imma waħda minnhom eżistijaj hija illi uħud ħajibdew jgħidulna Ġesu daqġej, Ġesu wasal, Ġesu qiegħed hawnhekk, ħajjetuna xi dati. Fi żmien tal-istorja tant drabi kellna minn din ir-realtà anke fi żmien riċenti eżistijaj. Kellna personaġġi fl-Amerika li ħabbru dati meta Ġesu se jiġi b'dati tant preċiżi u kalendari. Ġesu qalilna tagħtux kasom, temnuhomx, ħadd ma jaf meta. U dina forsi ma nafx tħaqxu tibkix, imma jiena tqajt ma' nies li tant ħadu bis-serjetà dawn l-imberkin dati eżistijaj u daħlu f'tensjoni ta' vera illi turi anka nuqqas ta' fidi għax il-kelma tal-Alla tgħidilna biex ma nemnuhomx, ġifieri naħu l-kurzità minn nofs f'kelma waħda. Il-punt li rrid noħroġ minnha illi Ġesu ma jridniex niskurjużi. Aħna fil-Knisja ma nispiritualità ta' kurzità. Allura il-kurzità dwar
it-tmim tad-dinja, l-kurzità dwar Ġesu meta ħajġi, hija xi ħaġa li m'għandniex neħtlu fiha, mhijiex minn Alla li neħtlu f'din it-tip ta' kurzità. Jew il-ħajja tagħna spiritwali nibnuha fis-sod u mhux fuq affarijiet ta' kurzità. It-tieni ħaġa li rid ngħid eżistijej, Ġesu eżistijej anke jitkellem mill-fatt li se ngħaddu minn persekuzzjoni. Waqt li qed nistennew il-Ġesu jiġi, waqt nistennew li din iż-żmien tiegħu, il-milja ta' żmien tiegħu fil-parussija jseħħ, il-Knisja ħatgħaddi minn żmien ta' tiġrib. U dina, Ġesu wedinna ma nqogħdux neħdu bi kbira li l-Knisja tgħaddi minn żmien ta' tiġrib, li l-Knisja tgħaddi minn persekuzzjoni, u meta ngħid il-Knisja qed nifhem il-poplu tal-Alla, kull min jemmen f'Ġesu. Jiġifieri jekk naqraw l-istorja tal-Knisja mill-bidunet dejjem kellna il-martri fi żminijiet differenti. Dejjem kellna wkoll persuni illi ġew ikkalunjati, ġew ikkalpestati, gidbu fuqhom, ippersegwitawhom, uħud qatluhom, uħud stilfu l-pożizzjonijiet tax-xogħol tagħhom, uħud ġew maqtula għaliex iddefendu żwieġ li jibqa' dejjem. Ġifieri uħud ġew maqtula għaliex iddefendu l-Ewkaristija, saċerdoti ġew maqtula għaliex jemmnu fil-Qudies, oħrajn ippersegwitati minħabba rar. Fi żminijietna għandna l-persekuzzjoni tal-ISIS, il-Boko Haram u movimenti terroristiċi li joqtlu l-insara. U mbagħad għandna il-persekuzzjoni fina anke tal-insara illi waqgħu kaċċajt għax int nisrani, ma jtux promotion fuq ix-xogħol għax int għandek ċerta valur insara. Jaqtawk il-barra anka minn pożizzjonijiet importanti fil-pajjiż u tista' tkun qiegħed fihom għaliex jafu li inti temmen, jafu li int ħatkun xewka, jafu li int mhux ħatala ħalqek. Ġifieri din hija l-persekuzzjoni wkoll li aħna ngħaddu minnha u Ġesu qed jgħidilna isma' din persekuzzjoni ssir saħansitra minn ġewwa, anke mill-familji tagħkom stess. Li qed nenfasizzaw għalli ejjew ma naħduhx bi kbira meta aħna ngħaddu minn hekk. Għax ħafna drabi aħna l-insar jgħidu imma għaliex aħna ma fuq li tagħmel it-tajjeb, għaliex fil-familja tiegħi stess minix apprezzati, jirridukalawni, jippersegwitawni, Ġesu għedna eżistijaj. U ma noqgħodux noħduha kontra Alla, il-mulej għalinna li dawn se jiġru. Minu disċipli tal-mulej jaf, anzi il-mulej għalinna li iktar ma joqrob il-jum tiegħu iktar jiżdiedu. Daw l-affarijiet hija l-ġlieda bejn il-ħażin u bejn it-tajjeb. Però aħna eżistijaj ngħixu dan il-mument bil-konvinzjoni li Kristu huwa rebbieħ. Li Kristu diġà u rebbieħ, mhux forsi ħajerbaħ. Din mulej diġà rebaħ il-ħażen kollu. Meta jiġi ikonna l-manifestazzjoni, il-wirja pubblika ta' din ir-rebħa li Ġesu diġà għamel fuq is-salib 2000 sena ilu. Li bħalissa narawha biss forma ta' żerrijat f'ċerti ċirkostanzi, imma ma narawix fil-milja u fit-totalità kollha tagħha. Allura ma dan irid ikun imsieħeb ħafna tama eżistijaj. Dan il-Vanġelu mhux Vanġelu ta' nkwitu ta' biżati, ma Vanġelu ta' tama. Għax nafu li l-mulej u rebbieħ. U Ġesu jgħidilna isma' dan kollu jiġri biex intom tagħtu xhieda. Taddu minn dan kollu biex tiġdu, biex taħarbu mela, mhux biex nagħlqu ħalqna, mhux biex nisktu u naqgħu fil-logħba ta' min irid jalqilna ħalqna, naqgħu fil-logħba ta' min irid jaqtana l-barra, naqgħu fil-logħba ta' min ma jridx jisma' b'Ġesu. Aħna b'ħafna mħabba u ferħu libertà nibqu nxandru l-Ġesu. U Ġesu jgħidilna xi ħaġa sabiħa f'dal-Vanġelu. Toqgħodux tinkwitaw se tgħidux l-Ispirtu jnebbaħkom ċef kelma waħda l-mulej qed jgħidilna. Jiena qiegħed magħkom f'dan kollu. Biex l-Ispirtu jnebbaħna u għamana, mela u għamana fil-persekuzzjoni u għamana fil-dbatija li aħna nkunu għaddejjin minna, kemm id-dbatija tal-persekuzzjoni, kemm id-dbatija anka ta' dizastri naturali, Ġesu jitkellem anka minn taħwit fil-ħolqien. Jurina ċari li f'dan kollu però mill-preżenza tiegħu umana. U hawnhekk forsi fejn joħroġ min jemmen u min ma jemmenx. Kemm aħna nemnu li f'dan iż-żminijiet, anke żminijiet ta' dbatija qabel ma Ġesu jerġa' jiġi, Ġesu magħna. Jew nemnu li telaqna, jew nemnu li jkontrina. Eżistijaj hawnhekk tittoħroġ il-fidi radikali tagħna fl-Emanuel, fil-preżenza ta' Alla magħna. Eżistijaj, u stess għalinna. Toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruħkom għax jien nagħtikom kliem werf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jaqaflu jmerieħ. Il-punt mhux kemm kbir dan l-erf jew żgħir, imma il-punt li huwa magħna u jagħtina il-kliem li għandna bżonn. U kif jagħtina l-kliem jagħtina l-qawwa, jagħtina l-kuraġġ, jagħtina l-ferħ, jagħtina l-imħabba, jagħtina dak kollu illi neħtieġu fil-ħajja tagħna eżistijaj f'dawn il-momenti. Jalla, aħna nżommu il-fokus tagħna fuq Ġesu,
fuq Ġesu vera, nelbu l-kurzitajiet spirituali kollha, mu speċjali l-kurzitajiet li jmissu mat-tieni miġġija ta' Ġesu. Ma naħduwix bi kbira illi ngħaddu minn dbatijiet u minn persekuzzjonijiet sakemm Ġesu jerġa' jiġi. U t-tielet ħaġa nemmnu li Ġesu huwa magħna f'dan kollu. U jekk nagħmlu dan il-mulej jitnaslim.